Ina nirrispetta rispetta dak il-li għanda xitajt l-onorevoli Marlin Farrugia, u nittama u koll il-li deputati oħrajn fu n-naħata gvern u koll u umu kol. bil-wifqa u responsabilta taħħom u koll. Din hija kustjoni nazjonali, li xmeta l-Partit Nazjonalista jgħati jiddefendi l-ċittadinanza taħna biex jgħati jiddefendi l-ċittadinanza tammin jissimpatizza ma l-Partit Nazjonalista biz jgħati jiddefendi l-ċittadinanza tal-maltin u l uċin